Oqgħod attent, qed tweġġaw lill-familji. Hekk iddikjara il-Ministru Rodrigue Galdis meta kien pressat bid-domandi tal-ġurnalisti dwar l-aħħar skandlu li jinvolvi il-kumpanija Malita, ir-rabta tiegħu mal-kuntratturi, il-penthouse u l-garaxx li xtara f'Għawdex u l-akkużi serji ta' intħid politiku. Bil-Ministru tal-Housing jispiċċa jeddet lill-ġurnalist tat-Times biex joqgħod attent. Sfortunatament ċertu stejja li weġġew il-familja joqgħod attent. Issa ir-riċerka ħallini nitkellem. Ħallini nitkellem. Quddiem domandi persistenti mill-medja, Galdis spiċċa ammetta għall-ewwel darba li minn barra il-penthouse il-prezz ta' 140,000 euro inkluda wkoll garaxx. Kull ma fija hija bejn 82 għal 84 metru kwadrat. Li il-prezzijiet ta' dak iż-żmien kienu l-prezzijiet tal-2021 tiġa spjegajta. Net News imbagħad staqsel il-Ministru dwar il-kuntratti enormi li jingħataw mill-housing lill-istess żviluppaturi li bejgħulu il-penthouse tar-Raba ta' Għawdex. Inti għamilt konvenju mal-kumpanija Excel. Fl-istess waqt li l-housing kien qed jagħti kuntratti ta' kiri lill-istess Excel. Ma tarax li dan konflitt ta' interess? Dek tiġa it-tweġiba kemm il-darba qed nitkellmu fuq konsorzju ta' kontratturi. Bil-Ministru baqa' jiġi bombardjat bid-domandi min-naħa tal-ġurnalisti u bil-medja laburista tipprova tintervjeni. Dawn għallu li anke jekk ma sar, għallu li anke jekk ma sar xejn legali, xorta mhuwiex tajjeb il-Ministru jixtri servizzi jew prodott mingħand kumpanija jew nies li qed jingħataw kuntratti tal-Gvern. Ma taħsibx li tidher kera. Nassigurak li l-kuntratti tal-Gvern jingħataw huma qed tirreferu għal skema li hija miftuħa għal kulħadd.